Jum il-missier kien aktar speċjali mis-soltu għal Ġeżmond Żammit, missier ta' żewġ ulied li waħda minnhom Antea is-sibt filgħaxija rebħet it-titlu ta' Miss World Malta wara li senilu kisbet unur f'kompetizzjoni ta' sfin. Żammit jgħid li minkejja li huwa kburi biż-żewġ tuliedu, Antea u Adriana dak li ġara s-sibt għamlu kburi iżjed għax qed jara l-frott tad-dixxilpina li bija rabba lill-uliedu. Daqs ma dajr tfal, ma tuħux pjaċiri, ġifieri kont emozjonat ħafna, sena ilu kont rġet emozjonat ħafna l-bieraħ, naħseb li esperjenza li nibqa' niftakarhom f'ħajti. Minkejja l-ħajja impenjattiva u attiva li jgħix Ġeżmond huwa xorta jsib il-ħin għall-familja u jgħid li l-impenji tiegħu jgħinu lill-uliedu. It-tfal ikunu qed jarawk impenjat hekk f'setturi differenti u dejjem tipprova tagħti il-100% tiegħek b'riżult oriented dejjem tipprova iżżomm dik ġo moħħok qed tibqa' naħseb illi fl-aħħar mill-aħħar tinspira anke tfal biex jippruvaw tgħinhom ħafna naħseb. Minkejja dan uliedu jibqgħu l-prijorità assoluta tiegħu. Fl-aħħar mill-aħħar naħseb jien kull ma tagħmel f'ħajtek wara li jitwildu tfal ikun iktar f'direzzjoni biex tarhom jikbru, tarhom jilħqu, tarhom jitilgħu kif kont tixtieqhom jitilgħu anke fis-soċjetà. Antea sostni li missiera kellu rwol kbir fis-suċċess tagħha. Iżda l-bieraħ naħseb l-iktar ħaġa li il-punt fejn anke jinqabżit li dema meta rajtu jibki. Għax ma tantx nara jibki. U jisu hekk tipo id-dedi mhux persuna ħejġielek proset kuljum. Iżda hekk xi ħaġa hekk tipo taf kif. Verament qed illallu tipo vera qed jieħu pjaċir bija llum id-dedi.